Soċjetà li ma tarafx tuża l-kapaċitajiet ta' persuni b'abiltajiet differenti hija soċjetà diżabbli li qed titlef ħafna opportunitajiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Dalija wassal dan il-messaġġ meta żar dar il-Kaptan, dar fl-imtarfa illi toffri servizz ta' respite lil persuni b'diżabilità. Adrian Dalija qatta' ħin twil ma' dawk preżenti fejn poġġa magħhom jiċċajta, jilab u jismagħhom jirrakkuntaw qabel ippreżentawlu pittura u kartolina illi jagħmlu huma stess. Pazjent minnhom saħansitra esprima x-xewqa li dar il-Kaptan issir ukoll dar residenzjali fejn ikun jista' jgħix għal dejjem tant iħossu komdu u kuntent. Waħda mill-isbaħ esperjenzi f'dawn l-aħħar 7 xhur li pratikament morna kullum kien ġa ħwienet, ġa fabbriki, ġa uffiċini, ġa skejjel, ġa sptarijiet, ġa lukandi, imma s-sens ta' paċi li għawaw is-sens ta' kuntentizza ta' ferħ fuq dawk li jiġu hawnhekk għal ftit ġranet u jkunu jridu jarġgħu jiġu. Dawk is-siġġimat wara hija xi ħaġa inkredibbli. Dan il-post inawgurat mill-Ministru tal-Politika Soċjali Luis Gallia fl-1991 fil-preżent iservi lil 266 familja bi klijenti li għandhom bejn is-7 u l-65 sena. F'ambjent sigur, nadif, kumdità assoluta u manutenzjoni kontinwa, hawn il-persuni b'diffikultajiet differenti jattendu għal programmi speċjalizzati taħt il-kura tal-professjonisti u jqattaw ukoll xi jiem f'atmosfera kważi ta' lukanda. Servizz holistiku li mhux biss jassisti lil pazjenti imma wkoll li serraħ lil qraba li għaddu minn pressjoni qawwija u xi kultant jispiċċaw f'sitwazzjoni ta' faqar biex jagħmlu l-aħjar għal uliedhom. Familji li sfortunatament ma jaffordjawx il-faċilitajiet ta' livell għoli li għandhom bżonn dawn il-persuni, tant li uħud li jkunu jistgħu jieħdu mqar shower hija l-qofol tal-esperjenza tagħhom f'dar il-Kaptan. Iżda minkejja x-xogħol imprezzabbli ta' din l-għaqda mhux governattiva, xorta waħda hemm sfidi kbar, ewlenija fosthom l-istigma li għadha teżisti bil-ġenituri jibżgħu li jispiċċaw fil-sin in-nies għaliex jibgħatu lil wliedhom hawn. Hawn min għadu immaqdar jikkundanna lil familji għax iġibu għal ftit ġranet biss il-qraba tagħhom hawnhekk ħalli jkunu jistgħu jistrieħu ftit. Meta tiġi hawnhekk u tara il-ferħ, il-kuntentizza u l-ġid illi kun qed isir ma' dawk illi jiġu hawnhekk tifhem illi dan it-tabu rridu nagħmlu minn kollox biex inkisruh. Stigma li twassal ukoll għal diffikultà biex jinstabu persuni kwalifikati jew lest li jaħdmu ma' persuni b'diżabilità. Fid-dawl ta' dan ir-residenza kellha ddura l-impjegati barranin iżda l-proċess biex dawn jakkwistaw il-permessi meħtieġa idum xhur u qed ipoġġi lir-residenza dara mal-ħajt. Diffikultajiet ukoll biex jinstabu volontiera jew persuni li lesti joffru donazzjonijiet hekk kif għal ħafna l-persuni b'diżabilità għadhom jiġu mal-aħħar fil-lista ta' nies fil-bżonn ta' għajnuna. Ħafna lanqas biss jixtru prodotti magħmula f'din id-dar biskop ta' fundraising sempliċiment għaliex isiru f'dar il-Kaptan. Dan biex wieħed ma jsemmix ukoll illi l-art ta' dar il-Kaptan għadha mhix ta' din l-istess NGO. Il-proċess ta' trasferiment kien beda fi żmien amministrazzjoni preċedenti iżdissa jidher li waqaf għal kollox bl-amministrazzjoni tad-dar li sfortunatament qed issib diversi bibien magħluqa.